Fl-aħħar 24 siegħa saru kważi total ta' 1400 test li minnhom żewġ każi rriżultaw pożittivi għal COVID-19. Dan hekk kif issa t-total ta' każi f'pajjiżna jitlaq għal 482 bi 72 biss minnhom li għadhom attivi. Kien konfermat ukoll illi fl-aħħar sigħat fiju 4 persuni oħra bit-total ta' dawk infejqa issa huwa ta' 407. Iż-żewġ każijiet ġodda huma ta' mara Maltija ta' 30 sena li ma kinitx qed tmur għax-xogħol. Il-każ ieħor huwa marbut mal-każ tal-anzjan ta' 81 sena li sfortunatament kien il-ħames vittma ta' din il-pandemija. Din hija carer ta' 32 sena mill-Filippini u li taħdem fl-isptar Karen Greg. 15 il-pazjent li kienu fl-istess sala tal-anzjani telef ħajtu u 56 membru tal-istaff sarilhom it-test fejn kollha ħarġu negattivi, apparti il-każ imħabbar iktar kmieni illum tal-carer. Dwar iċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar li jinsab fi kwarantina, Charmaine Gauci qalet li t-total ta' każijiet fiċ-ċentru kien ta' 50, fejn ammont sostanzjali minnhom diġà fiequ. Mistoqsija dwar il-kampjonat Premier, Charmaine Gauci qalet li s'issa m'hemm l-ebda permess biex dan ikompli. Hija sostniet li għalissa għadu kmieni wisq biex ikun hemm deċiżjoni f'dan ir-rigward. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tennit l-appell tagħha biex il-pubbliku jibqa' jsegwi il-miżuri ta' social distancing, speċjalment nhar il-ħadd li ġej, hekk kif se jkun iċċelebrat jum l-om, fejn f'Malta għandna l-użanza li niltaqgħu flimkien għall-ikla ta' nofsinhar. L-aħjar rigal li nistgħu nagħtu lill-ommijietna jekk huma dawn li huma vulnerabbli li nkomplu insaħħulhom il-protezzjoni tagħhom. Jiġifieri ejja nużaw mezzi oħra ta' komunikazzjoni, ejja nużaw anke jekk nagħtuhom rigali nistgħu illum il-ġurnata wkoll ngħaddu r-rigali b'mezzi oħra, però ejja ma tkunx il-jum l-om li aħna nkunu qegħdin impoġġu lill-ommijietna vulnerabbli f'pożizzjoni li nkunu qed naggravawlhom is-saħħa tagħhom. Marija Franca Lanza għal Net News.